Bl-ebda ordni partikolari sa nibdew insemmu il-kanzunetti illi għaddew għal-finali ta' għada. L-ewwel kanzunetta li tgħaddi għal-finali Wennisni ta' Franklin. It-tieni kanzunetta li se tgħaddi għall-finali tagħda hija Jien l-Artist, Sherilise. Tielet kanzunetta li tgħaddi għal Mużika. Naraw reazzjonijiet ovvjament kulħadd deċitat Sherilise fis-seba' sema li sema tisimha u għaddiet għall-finali. Tielet kanzunetta li tgħaddi għall-finali jisimha Min taħt l-ilsien, Avenue Sky. Tgħaddi għall-finali ukoll il-kanzunetta Tgħidlix għalfejn, Kyle George. Fadal 8 postijiet għall-finali tagħda. Tgħaddi għall-finali Koba Feġġejja Gaia Kawki. Kanzunetta li jmiss li tgħaddi għall-finali ta' Mużika, it-tieni edizzjoni. Aħjar hekk inkella qara, Mara! Postijiet għal-għada diġà intlew nofs. Jonqos nisimgħu li ma huma is-sitta l-oħra illi għaddew għall-finali għal-għada. Il-kanzunetta li jmiss li għaddiet għall-finali hija Purgatorju ta' Oxygen. Jiżdiedu l-emozzjonijiet hawnhekk u fadal biss 5 postijiet. Tgħaddi għall-finali. Fittixni, Victoria! Bdejna 21 se għaddu 12. Fadlinna biss inħabbru 4 ismijiet tal-kanzunetti. Il-kanzunetta li jmiss li bil-voti tal-ġurija u bil-voti tagħkom ħatgħaddi għall-finali hija Ġmielek, Claudia Faniello. L-emozzjonijiet tagħna tlieta hawnhekk huma ħafna għaliex anke aħna li issa drajna u smajna dawn il-kanzunetti u ġbuna kollha ħajdispjaċina ħafna li mhux se naraw 6 minnhom, però baqa' 3 oħra biex jitħabbru għall-finali ta' għada u l-kanzunetta li jmiss inħabbar hija Ossiġnu ta' Danica Muscat u kapitlu 13. Fadal żewġ postijiet. Il-finali tagħda min se jkunu dawn iż-żewġ kanzunetti li għaddu għal-għada. Tgħaddi għall-finali tkun Lawn Għaddi, Kantera!
responsabilità hija kbira sax. Bdejna dan il-vjaġġ meravigliuż 170 kanzunetta oriġinali bil-Malti. Il-proċess kien kbir ħafna u twil, ibes biex minn 170 nissinnihom għal 21. Tajnihom dan iċ-ċans inkredibbli li jkunu hawnhekk quddiem din l-udjenza sabiħa qudiemkom li tissegwuna mid-dar biex juru talenti tagħhom. U dan huwa mument diffiċli, parti minn dan il-vjaġġ li għamlu aktar reċitanti. Li nofshom kważi se jiġu eliminati. Minn 21, 12 se jgħaddu għal-finali ta' Mużika Mużika. Għada hawnhekk fuq dan l-istess palk. U xi ħadd minnhom se jirbaħ dan il-festival prestiġjuż tal-kanzunetta Maltija. Żgur li l-kantanti kollha fil-Green Room bħalissa qed jarawni demonju. Fittex għejdilna minn għadda, fittex għejdilna. Ħanejdilkom dal-waqt, ħanejdilkom. Mela. It-12 il-kanzunetta li tgħaddi għal-finali tat-tieni edizzjoni ta' Mużika Mużika hija Bla Tarf, Kersh Kalleja. U bekk wasalna fit-tmiem ta' din it-tieni serata, it-tieni lejl ta' Mużika Mużika. Ma qabel xejn ovvjament nixtiequ nawguraw u ngħidu proset kbira lil dawn il-kantanti li għaddew għall-finali ta' għada, imma mhux biss anke l-oħrajn li ma għaddewx għaliex għandna nkunu kburin bil-mużika li tawna bil-kanzunetti tagħhom. Ħaqhom ċabċipa kollha kemm huma. Bla dubju ta' xejn. Sinjuri, qabel ma nagħlqu din is-serata, din it-tieni serata nilqgħu magħna hawnhekk nistiednu lil Taryn u Dorian magħna fuq l-stage. Applaus kbir lil Taryn u Dorian li se jnaqdu magħna. Taryn u Dorian it-tnejn ġmiel tagħhom stupendi l-lejla, elegantissimi. Taryn, illum jisek Lejla tajba. prinċipessa llum, inti prinċipessa ġibt miegħek hawn? Ux. Dorian, Kolkom komplimenti, Marelli. Ma mhux vera. ħażin grazzja. Idejja kissin. Ismi inti ma provajtx tapplika l-aħbarijiet ukoll, xi 35 laqqas 35. Min qalli? Dika ta' sajra, dik ta' totalità tiegħek. Għax hawnhekk kellna qarrija tal-aħbarijiet ta' wannabe. Triċna din is-serata flimkien. Qabel xejn. Grazzi lill-udjenza hawnhekk preżenti. Grazzi ħafna tal- kontu vibranti, l-enerġija fenomenali, grazzi ħafna lit-telespettaturi li rawna minn ġewwa djarhom, nittamaw li ħattu gosbina għal din it-tieni serata ta' mużika ma fadlilna xejn xi ngħidu ħlief, ngħiduha flimkien. Taqna Dorian. Sinjuri, lejn it-tajjeb. Tajjeb il-kulħadd. Mużika għada għal-finali.